bħalma din taraw ġie inawgurat il-monument. Il-ħsieb beda fl-2019 wara li l-Kumitat kien avviċinani. Mbagħad mill-ewwel jiena ħriġt l-ewwel disinni tiegħi u l-abbozz intoġob mill-ewwel u mexxejna mbagħad. Mbagħad beda l-proċess tal-qtuħ tal-ġebel u bdejt ovvjament mill-pedestal dejna lejn il-fuq. Kienet biċċa xogħol impenjattiva ħafna. Mbagħad kif kellna l-permessi u kollox ordnajt il-ġebel u kif wasal il-ġebel bdejt naħdem. L-estate l-ewwel fażi tiegħu il-pedestal li jisu domt kważi sena fuqu. U mbagħad sa dan it-tant inqatat il-blata għall-istatwa. Sa tajjeb li ngħidu li l-blata tal-istatwa hija sħiħa u kif inqatat kienet tiżen 7 tonnellati. Mbagħad bdejt ix-xogħol fuq l-istatwa, beda it-qattih tal-massa, tneħħi l-biċċiet il-kbar. Mbagħad kif qisu kelli 80% tax-xogħol lest mill-istatwa tal-lajnija fuq il-post biex ċertu dettalji u undercuts jinħadmu fuq il-post ħabba l-fraġilità tagħhom. Eżempju, id-disin tal-ħadejt fih il-waraq tat-tejn li għandhom rabta speċjali ma' Sambert u mal-Gargur. U il-pedestal għandu forma partikolari, ottagonali, u kull element li hemm tista' tgħid sar għal 8 darbiet. Ġifieri x-xogħol kien doppju fuqu. Fimni, kienet biċċa xogħol ma kienx faċli u l-ewwel nett iż-żmien li saret fih bil-pandemija u restrizzjonijiet u hekk. Anka sakemm sibna l-ġebla ta' kwalità tajba u hekk għadda żmien, mbagħad fimni kelli żmien daqsxejn kontrija imma ħdimt sew u wettaqtu ġifri fi żmien kif kien previst. Dil-biċċa xogħol ninsab kuntent ħafna bija u għax mhix xejn toħloq monument bħal dak u wara ħafna diffikultajiet u tara r-riżultat kuntent ħafna bih.